Qegħdin niddiskutu. Din kienet it-tweġiba tal-Ministru Clayton Bartolo għall-mistoqsija ta' Net News dwar il-ftuħ tar-ristoranti u l-barijiet. F'konferma ċara li dawn in-negozjanti intisew għal kollox mill-Gvern ta' Robert Abela. Net News staqsa lill-Ministru għal data speċifika meta se jiftħu dawn l-istabbilimenti u jekk m'għandux data, tlabnieh jgħidilna x'inhu l-kejl li se jkun qed juża l-Gvern biex jirilassa l-miżuri fil-konfront tagħhom. Jekk hux in-numri ta' każi ġodda, dawk fl-ITU jew xi tip ta' kejl ieħor. Madankollu l-Ministru latana data u wisq anqas ma qalilna x'inhu l-kejl li se juża għal ftuħ ta' dawn l-istabbilimenti, anzi indika ċar li m'għandu l-ebda tip ta' direzzjoni. Irrid inserraħ ras l-stakeholders illi la darba aħna ikollna anke xi forma ta' direzzjoni minn naħa Dipartiment tas-Saħħa Pubblika se nkunu qegħdin nagħtu l-informazzjoni mill-ewwel. Jiena nappella biex fil-waqt li wieħed jistenna għaliex ħajkun hemm iżjed skemi li ħajkun qegħdin inħarġu fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin. Staqsejna wkoll il-Ministru tat-Turiżmu dwar il-fatt li l-Gvern ħalla barra settur sħiħ tat-turiżmu meta ħabbar l-iskema ta' għajnuna. Hawn ukoll il-Ministru inkixef li kien qed ikun reattiv tant li issa se joħroġ skemi oħrajn għalkemm talab lil dawk mill-qutin biex jistennew naqra oħra. Aħna qegħdin niddefendu għal darboħra lill-poplu Malti wawċi. Sa dan it-tant wara li tnejn li għadda t-tobba tal-emerġenza esprimew it-ħassib kbir tagħhom għal fatt li qed ikunu reklamati attivitajiet tal-massa għas-sajf li ġej u qalu li l-Gvern ma kien tallem xejn mis-sena l-oħra, staqsejna lil Bartolo x'inhi l-pożizzjoni preżenti dwar dawn l-attivitajiet. Iżda l-Ministru għażel li din il-mistoqsija jaqbiżha għal kollox.